tifhem dawn l-affarijiet u lej għal-flus tinkwita xejn nagħtihom lok x'kien nagħti għalija nhar it-tnejn. Tistaqsinix indirizz m'għandix jekk jogħġbok tfittixnix tal-aħħar le ma nafx fejn int ma taħti xejn tal-aħħar naf li żbaljajt inta f'għalfejn. mimlija b'tifkiriet din id-dar ta' żmien li għandna u mawr f'dan ir-ritratt kemm konna ferħanin. Jekk xtaqt li ma jgħaddi qatt il-ħin. Iżda mal-art kerbu dawn l-10 snin u minna mrati sirna dewwa ta' xulxin it-tnejn skjavi ta' din is-sitwazzjoni. U skużani jekk wiċċi nieqes mill-emozzjoni. Tal-aħħar Tistaqsinix tal-aħħar indirizz m'għandix tal-aħħar jekk jogħġbok tfittixnix tal-aħħar tal-aħħar le ma nafx fejn tal-aħħar int ma taħti xejn tal-aħħar naf li żbaljajt inta f'għalfejn. Tistaqsinix tal-aħħar indirizz m'għandix tal-aħħar jekk jogħġbok tfittixnix tal-aħħar tal-aħħar le ma nafx fejn tal-aħħar int ma taħti xejn tal-aħħar naf li żbaljajt inta f'għalfejn. tal-aħħar inħares lejk intu tala fil-bib din l-aħħar paġna minn dak li rajna it-tnejn flimkien li ktibna int u jien. Tinkwitax għalija jien dwejjaq m'għandix l-oħra da żgħira u wiċċa bla tikmix missa x-xotta dmuħ u ħsieb u għala sew warajja dan il-bib. Bravo, Walter Metaller.